U l-ħum ħdejja għandi li Charlene li se tkun qed torina kemmu faċli biex tagħmel id-detergents tiegħek int stess id-dar. Aha, infatti, baffariet li anke nsibu aħna ġol kċina jistgħu wkoll nagħmlu detergents għall-washing machine, għall-art, u dawn billi nużaw affarijiet bħal bicarbonate of soda, ħal, essential oils, u ma' importanti ħafna li ntużaw daw it-tip ta' ingredienti naturali għal raġuni li wan mhux qegħdin nagħmlu ħsara lill-ambjent. U anke ħafna nies perżemp jekk inti titfa' ċertu detergents ġol washing machine u dik dak l-ilma nistgħu aħna minn flok jidħol ġo drain nżommuh separat ġo drain separat ġo barmil, nistgħu nerġgħu nużaw dak l-ilma biex nerġgħu naħslu jew anke nsaqqu. Għax l-ilma li fil-verità li jkun qegħdin jiġu reċiklat peress li qegħdin jintużaw ingredienti naturali ma jkunx qed jagħmel ħsara anke lill-pjanti. F'dan każ ħanibdew mill-iktar ħaġa sempliċi, il-baking soda. Baking soda huwa naqra abrasive, huwa daqsxejn ħareġ. Allura jekk aħna rridu isna inqaxru ixi ħaġa li ġas taqbad ftit u tużah ma' sponża u torok. Jekk aħna nżidu naqra bicarbonate u naqbdu naqra ħal abjad, importanti jkun il-ħal sempliċi l-abjad. Okay. M'għandux għalfejn ikun l-aktar ħaġa expensive, jiġifieri. U dana, aħna nkunu qegħdin nużaw, ħajkun hija jagħmel the reaction ta' isu fizzing. U hekk ikun qed jaqla' iżjed ħmiġ. Ħaġa oħra li nistgħu nagħmlu hija wkoll window cleaner. U nitfgħu ftit ilma daqs isu żewġ cups ta' ilma. Importanti xi ħaġa li rid nispeċifika hija meta tuża l-ilma u ħatagħmel detergent ma jkunx ilma tal-vit, imma jkun distilled water. Raġuna jkollu ċertu minerali allura jista' jitlaq. So, importanti nitfgħu dat distilled, dak żewġ tazzi distilled, nistgħu nitfgħu ftit dak li jgħidulu rubbing alcohol, daqs one cup, u nistgħu nżidu again ftit essential oils. F'dak il-każ biex anke ħabba rriħa l-aktar l-iktar, inħaltuhom flimkien tispreja u inti għandek window cleaner.